we're gonna make it, fucker! Andy, we had zerdek problema kbira. Il-Malti hop jaxxi dejjem kullumkien u l-kull min jiftillu. Minix nitkellem fil-figurattiv fuq xi permezz dubjuż daqs dik it-bissima ta' kokroċ f'xalata ta' Viktor Għaxa kull darba li tmut siġġa tal-ħarrub u tant inqas inkun qed tiddiskrivi l-ambitu klimatiku tal-pajjiż meta nistqar li Malta pajjiż sħun. Aħna poplu li bidinus. Poplu li ssess indefsu f'kull rokna tal-eżistenza erojka tagħna. Meta tqabbiżomna nibatuk tagħmel session sex mal-mami. Meta tqarraq bija nikkonkludi li ħxejtni u l-ikla favorita il-pastizz. Minn hawnhekk insellmu sħabna tal-Sphinx fejn il-kwalità tal-pastizz li inti qiegħed mexmex tista' serraħ rasek minnha dejjem biex ma nsemmux il-monument nazzjonali. Jekk hux plot ħalluqa jew xi ġiżmina par strippiet il hawnlek sa ssuftajnejk il-ħavana, il-Malti iħobb ibaqqan. U jħobb ibaqqan mingħajr wisq prekawzjonijiet. Forsi għax darba konna kolonja Angliża li minn għalina nistgħu nitlu f'Unjoni birras, noħorġu meta jfetlilna mingħajr ma nsofru ebda tip ta' konsegwenza. Però da stess frenat kollu min jintrabat mal-kuker min jiddendel mal-linfa jaf iġib miegħu ħafna problemi li jafu jirrovinawlek ħajtek għal dejjem. U apart it-tfal jaf ikoll iġib miegħu xi mar ta' tip STD jew inkella sexually transmitted disease. U fuq il-fruntiera fit-taqtija tagħna kontra l-possibilità li l-magic mushroom li tokkupana l-qazzita taħt tfaqqas u ssirilna pizza fungi jew il-pastizz qassata ma nsibu l-ħadd li fil-GU Clinic. Il-GU Clinic, l-unika post f'Malta li jara iktar żbub mill-Parlament. Dan l-aħħar il-klinika sfat fil-mira tal-medja minħabba li ġi żvelat li huma biss 5 min-nies, 5 min-nies li ħadmu din il-klinika vitali full time. Cyrus Engerer fil-fatt dan l-aħħar saħaq li huwa mħasseb minħabba li l-waiting time sa ma wieħed jiġi eżaminat huwa twil wisq meta kkumparat ma' ċerti tipi ta' mart. Is-suldat tal-azzar ta' Joseph jinstab inkwetat fuq kif Fern, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, qiegħed jitratta s-suldat tal-azzar tagħna l-koll. Tajjeb li niftakru li l-vokazzjoni għaxxelerar f'Malta ma bditx il-bieraħ u għalhekk għandna affarijiet fini bħal stretta craft beer li jagħtu ħajr lil din it-triq fejn ix-xellerar dejjem ittieħed bl-akbar serjetà. U jekk trid tidduq il-pjaċir, il-vera pjaċir, ngħidlek tiftaħ li xkun stretta premium lager. Jekk imur tajjeb ruh. Allura l-preżent. Jekk din is-saħna stratozoika li għandna xulxin ma kienx biżejjed biex lil ħamsa tal-ġiju nġibuhom jitkellmu waħedhom u bil-kontra, ta' kull sajf il-mulej, probabilment minħabba d-devozzjoni kristjana bla eħu xifer li dejjem u rejna, jibatilna konsenja tarjani bjondi bajnejhom żoroq mill-quċċata tal-ġerarkija ġenetika li sal-lum ma dikonfus li mkwalità ta' ġen komuni iwassalhom biex jikkopulaw magħna. Il-Malti jkompli jirvilla u tal-ġiju għadhom ħamsa. Ħamsa! Qalbi, maħna zin plural kollettiv, qalbi, maħna zin il-po... Ekk għalek u għezvedis, allora? 14 il-po... Isma, zgur mux sebo, ġda l-axħar bej sebo, 14 tajt xie ħawdu. Bahar jaqsam. Biss il-mulej fil-Gloria ċelsa tiegħu ma waqafxem u bħal manna li taqa' fid-deżert tefalna fuq ħoġorna, preċiżament fil-penti, it-Tinder. Li għalih trid tieħu ritratt ta' King Lient b'xarek is-setjad bil-promedi u promadi u kif il-lostra tajda tal-Antonio's Barbershop li huwa bażikament Viagra għax-xar għax iżomlok xarek stanga għal sigħat sħaħ li tista' ssibu biss minn antoniosbarber.com jew inkella bil-liżur il-ħwienet tagħhom. Lura Tinder. Fej qabel kien ikollok tinħassel tqaxxar tażel il-qmis tqabbilha mal-qalzijiet tillustra l-misluta tgħaddi sant il-Fort Fitness tippompja tnejn il-biċipi ti ma' seħbek derin tgħaddi sal Hugo's biex tixtri balla vodka Red Bull ton fuq il-paga u n-nisa xorta jħalluk xogħod daqs il-paċċoċċu tar-Reġina. Illum ix-xamplat fuq il-lokit fejn dixi anakonda żgħir tista' xejjer li nisa kollha b'seba' wieħed li jintimgħulek bħarsithom dik it-tarixa ħelwa mal-iskrotu. Malta tkompli tisħon u tal-ġiju kemm għadhom? Ħamsa u l-konsegwenzi qegħdin jinħassu u qegħdin jinħassu sew. Qis biss li l-aqwa pajjiż fl-Ewropa, ovvjament Malta, huwa t-tielet l-aktar pajjiż f'din l-istess Ewropa fejn il-prevalenza tal-HIV qed tiżdied. Tajjeb li nnutaw li pereżempju fl-Awstralja każijiet ġodda ġew għal kollox kważi imxejna. U apparti minn hekk hemm ukoll il-kwistjoni tas-sifilide bl-Ingliż sa segwaċ ta' Kaxxaturi syphilis, li Malta għandha t-tieni l-aktar prevalenza fl-Ewropa kollha. Il-mistoqsija li tidwi f'moħħ kull Malti għandha tkun
x'nistgħu nagħmlu biex is-saħħa sesswali tagħna nibżgħu għaliha aktar u dawn l-erba' arjan li jibatilna ta' kull sajf il-mulej ma ngerxuhomx l'hemm. L-ewwel nett, nappellaw lill-Onorevoli Chris Fern biex il-ħamsa tal-ġiju ma jibqgħux ħamsa. Ministru Chris Fern, il-ġenitali tal-pajjiż fidejk. It-tieni nett fil-każ tal-HIV il-Gvern kien wiegħed lill-Malta Gay Right Movement li ħatibda titqassam xejn il-mediċina PrEP. Il-pinola PrEP tittieħed minn wieħed jew waħda qabel ma tingaġġa fatti sesswali ma' persuna li jista' jkun għandha il-virus tal-HIV. L-Awstralja tikkwota l-pinola PrEP bħala waħda mill-aktar qodod effiċjenti fil-battalja kontra tkattir ta' dan il-virus ħexabals. Din il-wiegħda elettorali għaddew minn fuqha 3 snin u sa issa għadu ma sar xejn dwarha. Dan forsi jixed li l-honeymoon tal-fairy tales li xi darba kellu Joseph Muscat mal-gejz Maltin beda jibred xi ftit. Iżdem ħafna iktar li jista' jsir u ħafna minnu jibda bik. Dawl, mużika. Eżis Malti minnek jonqos u jonqos bil-qabda. Għax inti bastit tiegħek innifsek u ġiju klinik int ma tersaqx. Bastit, int trid kompli tbillu l-biskuttin jew ma tiġ. Għada pitada se tfettu tnej fil-mag jinqas għamlek u jkollok tiġbru mill-qih bil-kuċċarina. Bastit, isma' minni tiegħhom nifsi tinderu l-Brazzers u ċempel issa fuq 212-27981 u għamel appuntament mal-ħamsa tal-ġiju. Għax jekk inti hero biżejjed biex tilab tad-doktor ma xi skonoxxut jew skonoxxuta, għandek tkun ugwalment eroj u tmur tara seta' kienet il-konsegwenza ta' din il-laqa jew laqa qabel ma tinfettana l-kull. U ngħidlek minn issa jekk il-problema tiegħek il-mistħija, ngħidlek isti, meta tmur ma' xi miskin jew miskina u mill-ġenitali tinbed xi ġulbiena kompluta b'dawk il-boċċi homor li jiddendu mas-siġra tal-miliet. Imma jekk inti tmur għand il-ġiju klinik jew iċ-ċempel u jagħtuk appuntament għal tliet ġimgħat jew aktar mill-mument ta' dik it-telefonata, ngħidlek itlaq minn idejk u ibgħat email bit-titlu Make It Safe to Fuck Chris Fern fuq christopher.fern@gov.mt. Anzi, aqbad wafa xxer minn issa u akkumpanja dal-video bil-hashtag Make It Safe to Fuck Chris Fern għax jekk hemm ħaġa waħda lil Malti jħobb aktar milli jaħxi huwa li jaħxi mingħajr ebda konsegwenza. Silvio Fixdaħ. Huti Maltin, inselmilkom. Bribe! Okej. Skrotu. B***ba kifajiet.